Differenza ċara bejn il-Partit Laburista li għandu direzzjoni u li qed iwettaq u l-Oppożizzjoni b'kap dajjef u bla direzzjoni. Din kienet tema li spikkat fost it-tliet kelliema li indirizzaw il-folla preżenti fil-Mosta. Is-Segretarju Parlamentari Borġ għalli hu konvint li l-poplu jrid Prim Ministru b'saħħtu li f'sena waħda ħad deċiżjonijiet importanti li bidlu l-ħajja ta' ħafna nies. Minnaħa l-oħra Borġ għalli konvint ukoll li l-poplu ma jridx kapli u dajjef u li kapaċi biss ipoġġi bil-qiegħda u jastieni. Refera l-Partit Nazzjonalista bħala wieħed maqsum, fazzjoni konservattiva u oħra liberali li flimkien jiddeċidu li ma jiddeċidux. Il-kandidat għal Parlament Ewropew Marlin Mizzi qablet ix-xahar ta' Mejju ma' żmien li jsiru l-eżamijiet u qalet kif l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa eżam importanti. Tkellmet dwar it-tema Hemm għalik, messaġġ li jirrifletti dak li temmen li għandu jkun politiku serju li jwassal għal bidla aħjar. Dwar l-immigrazzjoni illegali Mizzi qalet li hemm bżonn ta' soluzzjonijiet komplessi fejn fost oħrajn ikun hemm ċentru ta' ażil fil-pajjiż li l-immigranti jitilqu minnu. Mizzi għamlet ukoll distinzjoni bejn id-direzzjoni ċara tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. B'tal-aħħar ikun ma' min ivvota bil-qalb biex iżid il-kontijiet tad-dawl, staħa jgħid li hu Malti u li jastjena biex ma jħux pożizzjoni. Tkellmet ukoll il-kandidata Laburista għall Parlament Ewropew Flair Vella li enfasizzat l-importanza tal-miżura ta' Child Care Centers b'xejn. Miżura li qed tifranka saħansitra sa 300 euro fix-xahar. Qalet li ċ-ċertifikati pożittivi mhux biss qed ittihom l-Unjoni Ewropea, iżda jinħassu fil-ħajja reali tan-nies. Għalhekk dan hu gvern li jemmen li għandu jqassam il-ġid lin-nies u mhux gvern li jqassam il-flus lill konsulenti li jitfgħu flushom f'xi bank Svizzeru.